Infetħu l-applikazzjonijiet tal-Karnival Reġjonali ta' Għawdex għas-sena d-dieħla li se jsir bejn is-Sibt 22 ta' Frar u 3-4 ta' Marzu. Dan tħabbar Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fejn tqal li lan ta' din l-edizzjoni u li mhux biss ikompli ikabbar din il-manifestazzjoni kulturali fil-Gżira Awċija imma isaħħaħ il-parċipazzjoni f'din il-festa ta' Briju. Intqal l-organizzazzjoni ta' din l-attività huwa fidej it-Team Events in Gozo fih dan id-Direttorat tal-Wirt Kulturali. Fakkar ukoll kif aktar kmieni din is-sena il-Ministeru nieda skema ta' għajnuna finanzjarja sabiex jinkera fond li fih jimbnew karrijiet jew maskri grotteski għal Karnival Reġjonali ta' Għawdex. Qegħdin naraw li anke s-sena d-dieħla insaħħuh ferm aktar anke mis-snin passati sabiex propju nibqgħu nofru attrazzjoni mill-aqwa hawnhekk ġewwa l-Gżira ta' Għawdex anke tul il-perjodu forsi li jkun kemm xejn aktar kwiet ġewwa Għawdex. L-applikazzjonijiet jistgħu jiġu sottomessi online sal-Alt Santa Marija minn fuq is-sit gozo.gov.mt.